Il-kap nazzjonalista gideb b'mod sfaċċat dwar il-mistoqsijiet li għamillu One News barra l-Parlament l-erba' filgħaxija. Dan f'tentattiv li jkompli jiżgwida lil poplu fil-kampanja qarrieqa tiegħu dwar żieda fil-pagi tal-politiċi f'pajjiżna li fil-verità huma żidiet li joħorġu mill-iffirmar ta' ftehim kollettiv ġdid li jkopri 33,000 ħaddiem taċ-ċivil. Biex jiġġustifika dan il-Xborġ ħareġ jgħid li One News staqsih dwar żieda moħbija. Il-bieraħ wara s-seduta parlamentari ġejt mistoqsi mis-Super One dwar iż-żieda moħbija ta' €1,700 li dan il-gvern ta' lil politiċi li huma fl-eżekuttiv. Madana kollu l-mistoqsija li għamel One News kienet biss dwar jekk u ħax din iż-żieda. Onorevoli nsellimlek, inti se tkun qed tieħu żieda bħala kap tal-Oppożizzjoni u tal-kola biss. Fil-fatt l-Xborġ ta' xifem li ma jafx li ħadin iż-żieda u li fil-fatt ilu jirċivija minn ġie elett bħala membru parlamentari. Għax inqabad l-Xborġ infex jakkuża lil dan l-istazzjon li mhux jagħmel xogħli u li jaqdi aġenda ta' gideb. Nappella wkoll lil tas-Super One ikunu serji f'xogħolhom u flok jaqdu l-aġenda ta' gideb. Madana kollu fil-waqt li qed jakkuża lil One News bil-gideb, il-kap nazzjonalista sostna ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet li żieda fil-pagi tal-politiċi skont il-ftehim kollettiv il-ġdid ma kienitx approvata. Reċtu din fuq il-medja soċjali tagħkom tikkonferma? Iva, fil-fatt fil-budget jidher biċ-ċar li kien hemm allokati ammont ta' flus żidiet illi qabel ma kinux approvati però żiduhom sa ovvjament qed hemmhekk. Dan ma jistax ikun aktar il-bot mill-verità, meta mhux talli dawn iż-żiediet ma kinux moħbijin tal-li saħansitra qablu magħhom l-imsieħba soċjali u li l-ftehim daħal f'Jannar li għadda. Sa dan it-tan brabta ma' dan il-Partit Laburista sostna fi stqarrija li jekk l-Xborġ issa qed iddejqu żieda fil-pagi tal-politiċi bħala parti miż-żieda riflessa fil-ftehim kollettiv, messu rinunzja għalija mill-ewwel darba li rċivija bħala membru parlamentari u mhux dakinhar għamilha tiegħu. Il-Partit Laburista għal ukoll li l-unika żieda li l-Ministri ħadu għalihom infushom kienet taħt Gvern Nazzjonalista, meta waqt li talab li l-familji jagħmlu s-sagrifiċċji ħadu ma' €600 oħra fil-ġimgħa.